L-opra taf tkun għal dawk it-tfal bi sfond żvantaġġat u turihom li hemm alternattiva għal problemi soċjali ta' madwarhom. Kliem it-tenur Joseph Calleja li ftit aktar minn ġimagħtejn oħra se jagħti kunċert f'pajjiżna. Għat-tieni sena konsekuttiva l-kunċert tat-tenur Malti se jkun b'xejn għall-pubbliku li jażel li joqgħod bil-wieqfa. Dan grazzi l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li se tissussidja dan il-kunċert. B'differenza mis-snin ta' qabel, nhar it-tlieta ta' Awwissu l-kunċert se jittella fil-Luxor Grounds Pembroke. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja qal li t-turisti jridu jibdew jiġu fis-sajf u mhux biss għax-xemx u l-baħar iżda anki għal dawn il-kunċerti. Il-kunċerti ta' Joseph Calleja huma magħrufin għal kantanti ta' fama mondjali li akkumpanjawh fuq il-palk. Din is-sena se tkun il-kantanta Amerikana Anastacia. Iżda mhux ħajkunu l-barranin biss li se jieħdu sehem flimkien ma' Calleja. Huwa elenka minn ħajkunu l-artisti lokali li se jkantaw miegħu. Ukoll anke nippruvaw nikkombunaw talenti differenti biex min jiġi minn sena l sena ma jgħidx dejjem l-istess, imma jgħid isma' għandna element ġdid, għandna element interessanti. U fanna wkoll input ta' talent Malti li naħseb m'hemm l-ebda preċedenza tal-kunċerti tiegħi li kien hemm dal-input ta' talent Malti kollu tinsemmu lil Cliff Zammi Stevens, il-Marvik Monreal, Nico Darmanin, Miriam Kauki, Red Electric, l-Orkestra Sinfonika Maltija, il-Kor ta' Tfal Maltin. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Calleja qal li sena wara sena dan huwa l-aktar appuntament li jkun ħerqan għalih. Il-kunċert se jiddedikah lit-tenur Polaxa li f'April li għadda ħalla din id-dinja fl-età ta' 92 sena. Għaxaq kien dak li introduċa lil Calleja fid-dinja tal-kant u taħ kuraġġ tul il-karriera tiegħu.